Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ċaħat il-ment ta' Arnold Cassola fil-konfront tal-Prim Ministru. Il-ment ta' Cassola kien dwar intervista li tal-Prim Ministru Robert Abela fit-tmiem laqgħa bejn mexxejja Ewropej fi Praga fejn il-kummenti tiegħu. Dr. Abela tkellem dwar is-sussidju fl-enerġija li kienet jagħti l-Gvern Malti favur stabbiltà għal familji u n-negozji u kif kien hemm diskussjoni f'livell Ewropew dwar stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija. Dawn il-kummenti ġew ippubblikati fuq il-paġna uffiċjali ta' Facebook tal-Gvern Malta Gov, iżda Cassola dderlu li dan il-filmat irreklamat għandu jiġi investigat. Fit-trattazzjoni tiegħu il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi irmarka li l-Prim Ministru ma kisirx l-etika għax ta' informazzjoni ta' interess pubbliku ġenwin. Dan hu sempliċiment filmat ta' intervista fejn il-Prim Ministru kienet jagħti rendikont tal-laqa li kellu bħala Prim Ministru u qal biss li jekk bil-miżuri li jittieħdu l-qudiem jonqos il-prezz tal-enerġija kien se jkun il-poplu li jkun qed jiffranka l-flus. Saħaq il-Kummissarju għall-Standards li aċċenna kif il-poplu għandu dritt ikun informat kif għamel il-Prim Ministru. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika innota li din kienet intervista ma' ġurnalista u mhux filmat bi produzzjoni maħduma apposta bħala reklam. Għalhekk ma sab l-ebda bażi biex jinvestiga l-ilment ta' Cassola.